Fil-ġimgħat li ġejjin se jiżdiedu l-multi għal dawk li jinqabdu jarmu skart barra, filwaqt li se jiżdied ukoll l-ammont ta' kameras tas-sigurtà. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli saħqet fil-Parlament li huwa inutli wieħed jirreklama lil pajjiżna bħala destinazzjoni nadifa jekk ikun hemm nies irresponsabbli li jarmu barra. U nixtieq nuża din il-Kamra biex nibgħat messaġġ b'saħħtu. Ejja ma nattollerawx sitwazzjoni fejn qed ikollna nies li jmorru jarmu f'żoni pubbliċi inkella f'postijiet li tradizzjonalment magħrufa għal mod pristin tal-ambjent, il-widien, eċċetera, ħaninżlu fuqkom. Meta ngħid ħaninżlu fuqkom ifisser li aħna qed ngħidu illi se nżidu il-kameras tas-sigurtà, ħanżidu wkoll il-penali għal min jinqabad jabbuża. Qalet li huwa inaċċettabbli li persuna irresponsabbli iħammġu għax jirraġunaw li l-għada se jiġu l-ħaddiema mid-Dipartiment tat-Tindif u jerġgħu inatfu. Fl-istess waqt semmiet investiment li se jgħin fl-infurzar. Grazzi għal dawk il-filmati aħna stajna nidentifikaw il-persuna, il-karozza li ntużat, eċċetera. Però wkoll illi aħna permezz ta' CCTV cameras illi se jkun hemm investiment b'saħħtu matul din is-sena, aħna nibgħatu messaġġ b'saħħtu li min jinqabad ikun qiegħed jiġi imressaq il-qorti. Dwar it-tindif b'rabta li qiegħed isir semmiet li ġew fumigati 54 lokalità fejn qed jiġu mnatfa anke l-waqfiet tal-linja fost oħrajn. Farrugia Portelli semmiet kif anke l-bajjiet se jitnatfu aktar ta' sikwiet bi protokolli apposta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.